Fil-katekezi tagħna llum eżistijaj serin inkomplu naraw dwar il-fidi bħala għajn għat-tiġdid fil-ħajja tal-Knisja. Il-ħajja tal-Knisja għandha bżonn dejjem tiġġedded eżistijaj u t-tiġdid tal-Knisja dejjem idur madwar il-fidi tagħna li jkollna fidi mġedda, fidi iktar awtentika, fidi reali, fidi matura. U dal-aħħar katekezi kont qed naraw aspetti differenti tal-fidi u konna wasanna biex narawn anka lejjun tal-fidi, il-fidi minn fejn tiġi, il-fidi ma tiġix mill-ajru u rajna weħed mill-lejjun tal-fidi huwa Alla nnifsu l-ewwel qabel kollox. Rajna kif il-fidi rigal tal-missier, tal-iben u tal-Ispirtu Santu. Imbagħad rajna wkoll kif il-fidi tiġi mismieħ tax-xandir tal-kelma ta' Alla. Rajna f'dan il-kuntest ukoll kif il-fidi tiġi mhux biss mix-xandir tal-kelma b'mod ġenerali imma minn esperjenza partikolari ta' meta Alla ikellimna fil-ħajja tagħna. Ir-raba' aspett tal-għajn tal-fidi eżistijaj rajni anke mill-qari personali tal-Bibbja li aħna nagħmlu. Illum se naraw aspetti oħrajn tal-għajn tal-fidi tagħna, tnejn b'mod partikolari. L-ewwel li se naraw illum kif il-fidi tiġi mill-laqa personali ma' Ġesu. Sabiex jiena nagħmlu din riflessjoni eżistijaj, inħeġġiġkom sabiex issibu il-kelma talla, l-Evanġelju, infakkarkom u sakemm indejjaqkom ħanejtek maħbubin tiegħi, illi f'daw il-katekezi dejjem żommu l-Bibbja magħkom. Dejjem żommu l-kelma talla magħkom. Ħalli naqrawha infittxuha flimkien. Sibu l-Evanġelju ta' San Ġwan, kapitlu 9, mela l-Evanġelju li huwa fit-Testament il-Ġdid għandna 4 Evanġeli, San Mark, San Mattew, San Luqa u San Ġwan. Kull Evanġelju maqsum f'kapitli u kull kapitlu huwa maqsum fi vrus. Mela l-Evanġelju skont San Ġwan, kapitlu 9, minn vrus 35 sa 38. John chapter 9, 35 sa 38. Il-Evanġelju jgħidilnek. Ġesu semma li keċċew il-barra, sabu għallu, temmen inti f'bin il-bniedem? Dak wiġbu għallu, minu mulej biex nemmen fih? Għallu Ġesu, mux bis rajtu, imma wadak l-istess qiegħed ikelmek. Għallu, nemmen mulej. U nxteħet għal-kub tejħ qudiemu. Din il-ġrajja jeżisti fil-kapitlu 9 skont San Ġwan hija il-ġrajja ta' meta Ġesu ifejjaq persuna li kienet nieqsa mid-dawl, persuna li hija għamja. U naraw li bil-mod il-mod dan ir-raġel għami li jiġi jara jgħaddi minn fażijiet differenti li fihom jaraf minhu Ġesu. L-ewwel wieħed li jgħidulu Ġesu, mbagħad jgħidulhom li huwa profeta, imbagħad Ġesu jgħid anke biex ngħidlek ftit mix-xena tal-ħajja ta' dan ir-raġel li jħallih jitqabad waħdu mal-kapit tas-sinagoga, anke l-ġenituri fhim minnu ma ħalluh waħdu għaliex kienu jibżgħu li se jkeċċuhom mis-sinagoga jgħidilna l-Evanġelju. Imma mbagħad hemm il-mument meta Ġesu l dan ir-raġel li ġie jara fiżikament imma għadu ma ġiex jara spiritwalment to the full, il-fidi tiegħu għadha misħiħa fil-persuna ta' Ġesu. Naraw li huwa Ġesu nnifsu illi jmur ifittex il dan il-persuna. Il-mulej jeżisti meta jidħol fil-ħajja tagħna jgħaddina minn proċess biex aħna nsiru nafuh kompletament. F'dan il-proċess xi drabi jistgħu nħossuh li jitlaqna f'xi ftit waħedna. Però jiġu l-mument meta Ġesu jiġi jfittxna. Meta Ġesu jiġi jistedinna biex neħtlu fidi iktar intima, fidi iktar matura miegħu, li ma tkunx biss fuq il-livell tal-grazzi, tal-mirakli, tal-fejqan li l-mulej għamil f'ħajjitna, imma twassanna għall-laqa aktar intima miegħu u frott l-istess laqa li hu jiġi jagħmel magħna, il-fidi tagħna fih tikber. Il-fidi tagħna fih issir iktar matura, fis-sens illi issir taraf aktar minnu Ġesu, għax il-Kristjaneżmu it's all about Jesus. Eżisti, kollox idur madwar
il-persuna għażiża u ħajja ta' Sidna Ġesu Kristu. Ma niġbu qatt ngħidu dan għax dan huwa l-qalba tal-fidi tagħna. L-qalba tal-fidi tagħna mhijiex kontenut teoloġiku. Il-qalba tal-fidi tagħna mhijiex il-kontenut ta' dak li aħna nemmnu. Daqskemm il-kontenut li aħna nemmnu jitkellem dwar persuna, dwar Ġesu. Ġesu li huwa ħaj. U hawnhekk naraw eżistijej hekk dan ir-raġel li għaliex beda jemmen f'Ġesu spiċċa imkeċċ il-barra, maqtuħ il-barra mis-sinagoga tal-Lud. U l-Vanġelu rajnek jibda John 9:35. Ġesu sama li keċċew il-barra. Sabu u qallu. Ġesu sema li keċċew il-barra. Xi drabi l-mulej jiġi jiltaqa' magħna meta fil-mixja tagħna warajh nispiċċaw xi ftit anka ippersegwitati. Issa propju dan kien mument delikat. Dana għaliex qabeż għal Ġesu li fejqu, dana kellu jibgħat il-konsegwenza. Il-konsegwenza li jkun maqtuħ mill-komunità tal-Lud. U propju f'dan il-mument li qed ibagħti il-konsegwenza minħabba Ġesu, Ġesu ma jħallihx waħdu, imma Ġesu imur ifittxu u Ġesu jgħinu sabiex l-esperjenza li jagħmel issa tista' tapprofondixxi ruha ħafna aktar dill-esperjenza. Hija sabiħa eżisti li aħna nirrealizzaw, li aħna nifmu, li aħna nkunu konxi illi Ġesu anka f'dawk il-mumenti illi xi drabi inħossuh talaqna waħedna u biex tax-xaqa jippersegwitawna. Ejjew nistennew il-mument li l-mulej jerġa' jitfaċċja fil-ħajja tagħna biex ikabbarna fil-fidi. Din l-istage għal dan ir-raġel kien importanti biex issa jista' jikber aktar fil-fidi f'Ġesu. Dan raġel kellu jgħaddim il-mument ta' taqbida personali. Sa fejn sissa kien ara fil-Ġesu bħala profeta, dak ngħidulu Ġesu, semmek biex ngħidu hekk kiber sa dak l-għarfien li kellu. Issa biex imur stage iktar profond tal-fidi tiegħu f'Ġesu, kellha tgħaddim il-prova. U anke aħna eżistijie xi drabi aħna rridu nekbru fil-fidi, però ma rridux ngħaddu mill-provi. Dan biex kif ħajjikber issa ħajjiltaqa' ma' Ġesu b'mod ġdid, mhux biss bħala dak li fejqu imma kif ħanaraw bħala il-mulej fil-ħajja tiegħu, kelli jgħaddu mill-prova tal-persekuzzjoni. Hawnhekk nixtieq nagħmel kuraġġ maħbubin tiegħi jekk aħna nkunu għaddejjin mill-prova tal-persekuzzjoni minħabba Ġesu. Ejjew mhux nidaw, mhux nistu l-Alla, mhux nagħmlu rigress immorru lura. Le. Ejjew nibqgħu sodi fl-esperjenza li sissa kellna tal-mulej. U nistennuh li jerġa' jitfaċċa u jagħtina livell iktar matur u profond tal-fidi tagħna. Ġesu mar sabu, jgħidilna l-Vanġelu. Sabu ġifieri fittxu. Kelma jgħidilna l-Vanġelu sabu, però kemm hija profonda. Ġesu lilek qed ifittxek. Ġesu lilek qed jiġri warajk hija waħdi. Anke jekk taħseb inti li Alla telek. Anke jekk taħseb int li qed titlef il-fidi fil-prova tal-fidi. Il-mulej ġej ifittxek bħala xi ħadd għażiż ħafna għalih. Ifittxu u jgħidlu temmen inti f'bin il-bniedem. Dak wieġbu qallu minnu mulej biex nemmen fih. Araw, hawnhekk Ġesu qed jidħol fid-dialogu miegħu u għadu ma jafx eżattament dal-profeta Ġesu li fejqu minnu. Huwa Ġesu li duħu li jitsattiva sabiex jikber iktar fil-fidi tiegħu. Qallu Ġesu mhux biss rajtu, imma huwa dak stess li qiegħed ikellmek. Hawnhekk huwa il-mument meta Ġesu issa huwa hu li qed juri lilu nnifsu. Dan huwa moment ta' grazzi eżisti, dan huma l-momenti meta aħna ma nistgħux nagħmluhom bidejna
fil-mixja tal-fidi tagħna. Inti tista' taqra l-kelma tal-Alla li minna tiġi l-fidi, inti tisma' l-pritk li minnhom tiġi l-fidi, inti tista' titlob l-grazzi tal-fidi, però momenti bħal dawn li Ġesu juri lilu nnifsu lilek. Jgħidlek mhux biss rajtni ma jiena stess li qed inkellmek, li tara u li tisma' persuna tfisser intimità. Li jiena nista' narak u nisimek tkellimni għax idin f'relazzjoni, għax idin qrib xulxin. Eżisti ġifri hawnhekk huwa Ġesu li qed jidħol f'intimità ma' dal-persuna u jagħmillu stedina ta' fidi iktar profonda, qallu temmen int? Il-Ġesu eżisti irid tiġi l-fażi fil-mixja ta' fidi tagħna meta rridu nistennew u ma nistgħux nagħmlu aħna. Di Ġesu jrid jiġi jagħmilha fina, Ġesu jrid jiġi jfittixna u jagħtina dil-grazzja li jurina lilu nnifsu u li jsemmanna leħnu. Dawn huma l-momenti meta Alla anka fit-talb jew f'momenti fina fien fi prayer meeting, waqt qudiesa, moment partikolari ta' talb, baptism in the spirit, fejn il-mulej jurik lilu nnifsu b'mod ħaj. Meta Alla dollu jneħħi l-velu u jurik minnu. Hemmhekk eżistija neħtlu f'livelli intimi u għalhekk dan jgħidlu nemmen mulej u nxteħed arkub dejħ quddiemu. Kemm hija kelma qawwija eżistija. Nemmen mulej u nxteħed arkub dejħ quddiemu. Hija kelma li anke lilna titwaqqafna eżistija kemm aħna ninżlu l-esperjenza tagħna tal-mulej twassalna għall-adorazzjoni. U hawnhekk fejn hija l-fidi eżisti verament matura. Mhix il-fidi jiena naf tal Ġesu li bentalla u tiqafhem. Le, li tinżel tadurah. Li ġifieri li inti taċċettah fil-ħajja tiegħek bħala Alla tiegħek, li taċċetta l-Ġesu bħala s-sit u s-salvatur ta' ħajtek, li tabbanduna lilek innifsek fih, li inti tafdaħ il-Ġesu. Mhux kemm taf dwaru ma kemm taf lilu. Dajn hija l-fidi li għandna bżonn illum il-ġurnata eżisti. Din il-fidi biss tista' żommna li nkunu martri. Nittama li qegħdin niftħu għajnejna u nirrealizzaw li tkun nisrani fi żminijietna ifisser li tkun martri. Il-Knisja llum tipprepara l-insara għall-martirju. Għall-martirju. Iva, għall-martirju nafx qed ngħid. Għal-martirju ferriħi, aħna qegħdin ngħixu f'sitwazzjonijiet eżisti li l-fidi tagħna jekk ħankunu sodi fiha u rridu nkunu sodi fiha biex nibqgħu fidili għall maħabba ta' Ġesu sal-aħħar. Tan ċirkostanzi li qegħdin naraw eżisti mhux biss is-sitwazzjonijiet tal-estremiżmu Iżlamiku bħal ISIS li qed joqtol lill-insara bla doċċ. Però għandna realtajiet oħrajn fl-Ewropa l-Amerika ta' fuq fejn illi biex inkunu nsara xi drabi minħabba l-fidi tagħna jkollna ma nobdux ċertu liġijiet tal-pajjiż. ċerta liġijiet immorali li għamel l-Istat. U hemm ċerti ċirkustanzi, s'issa mhumiex Malta u ma barra, illi meta se jkollok ma tobdix liġi immorali tal-Istat u minħabba fek teħil il-ħabs. Hemmhekk wasanna eżisti. U wasanna f'dawn iċ-ċirkustanzi. Meta għandek gvernijiet illi qegħdin jimponu liġijiet kontra ir-ridet tal-bniedem, li ġeluk tagħmilhom bil-fors anke jekk ma tridx, għax il-liġi tobbligak, tagħmel affarijiet li huma dnub, tagħmel affarijiet li huma kontra l-qalb ta' Alla. U saħansitra jekk ma tobġix daw il-liġijiet, jibgħatuk il-ħabs. Hemmhekk qegħdin eżisti. Mhux ħansemmi eżempju konkreti biex ma rridx nidħol f'issues politiċi, imma hekk hi r-realtà. Araw xi tiġi l-Amerika pereżempju. ċerta liġijiet li qed jgħaddu illi l-insara jew jobduhom u jekk jobduhom ikunu qegħdin jonqsu għax huma liġijiet immorali, jew inkella il-gvern stess, il-qorti stess, il-pulizija stess tipproċedi kontra tagħhom. Aħna hemmhekk qegħdin eżisti din ukoll hija forma ta' martirju. Forsi aħna f'Malta qedna ma wasalniex hemm, però ftakru kull ma jiġri barra biżmien jiġi f'pajjiżna wkoll. F'pajjiżna wkoll għandna l-martirju differenti, il-martirju ta' li tkun emarġinata x'temmen.
li għax il-fidi tiegħek tittejxa b'mod radikali kif jixtieq il-mulej, jgħajruk li inti fissat, li inti antikwat, li inti mhix aġġornat ma' żminijiet, illi dawn huma kollha ħmerijiet ivvintom il-bniedem u l-Knisja ma toqgħodx tindaħal fl-affarijiet tas-soċjetà u jwarbuk fil-ġenb. Eżisti. Din hija realtà li qegħdin ngħixu fiha. Aħna il-fidi tagħna li qed tkun matura. Il-fidi tagħna llum titwassalna l-martirju. Semmejtilkom 3 kwalitajiet ta' martirji li qed jgħaddu minnhom l-insara l ġurnata. Il-martirju li tkun emarġinat, jiġifieri mwarrab, il-martirju li tkun fil-ħabs, letteralment, u l-martirju li tkun maqtul fiżikament. Huma 3 martirji l-lum il-ġurnata f'pajjiżi differenti fid-dinja l-insara qegħdin jgħixu. Aħna qegħdin fl-ewwel għamla, il-martirju li tkun emarġenat f'pajjiżna kien ħoslija f'Malta. Pajjiżi oħrajn, il-martirju li wasluk li jitfawk il-ħabs, u bħal pajjiżi oħrajn għandna l-martirju tad-demm li inti tiġi maqtul. Aħna l-fidi tagħna hija soda. L-insara Maltin, aħna l-insara f'Malta, l-Knisja f'Malta, qiegħda tippreparanna li nkunu martri. Jekk l-eżistija niftħu għajnejna, ejjew ma kunux knisja aljenata, ejjew ma kunux saċerdoti aljenati, ejjew ma noqogħdux nedew f'ħafna affarijiet li mhumiex jibnu l-poplu talla b'fidi radikali, b'fidi relevanti, b'fidi li żommu għaddej fi żmien ibes li qegħdin ngħixu fih, fit-taqlib soċjali li qegħdin ngħixu fih eżisti. U fidi ferriħija, fidi pożittiva, fidi li iċ-ċentru tagħha huwa Ġesu. Fidi li tikkonvinċina mill-imħabba Alla lejna anka fis-salib, anka fid-batija, anka fil-persekuzzjoni, anka fit-tixrid tad-demm, anka fil-ħabs, anka meta jmarġinawna. Din il-fidi eżisti illi għandha bżonn illum fil-Knisja. U kull ma nagħmlu fil-Knisja li tieni nies jikbru f'din il-għamla ta' fidi. U noqogħdu attenti xi drabi faċilment niġu aljenati. Ninħlow eżisti f'affarijiet li huma sekondarji u superfiċjali li mhumiex fil-qalba tal-fidi tagħna. U mbagħad tal-affarijiet li tħafna iktar seri li għandna ħin, li għandna investiment, li għandna formazzjoni, li għandna katakezi, li għandna ċans noqogħdu anke aħna bħala rajja nagħlmu l-poplu Alla, nakkumpanjaw il-poplu Alla fid-diffikultajiet kbar li ħafna nies qed isibu ruħhom fihom anke minħabba l-fidi tagħhom. Ejjew eżisti niftħu għajnejna, ma nkunux omja. Ejjew ma nħallux iż-żmien jippunta subaħ lura lejna u taħt ċertu aspetti konna ngħidu l-mea kulpa fil-Knisja stess. Ħtija tagħna l-akbar ħtija tagħna, mo speċjali tar-rajja li għandhom id-dmir li jiftħu għajnejn il-merħla, jakkumpanjaw il-merħla, jkunu magħha b'ħafna paċenzja, mħabba, ħniena, solidarjetà, imma b'verità li mhix mifruda mill-imħabba, b'verità li mhix mifruda mill-kompassjoni, b'verità li mhix mifruda mill-ħniena. Eżisti nagħmlu ħilitna l-kol kemm aħna sabiex il-fidi tagħna ssir matura bħalma kienet ta' dan ir-raġel li bata il-martirju tal-persekuzzjoni li jkun maqtuħ, imwarrab. Kif qed jiġri l-Maltin? L-insara Maltin jiġu mwarbin ta' ċerti aspetti. Ma Ġesu ħajġi jfittxna, ħajġi jagħtina esperjenza iktar intima tiegħu. Ejjew nistennew din iż-żjara tal-mulej. Meta nħossuna persegwitati mwarbin għax nemnu f'Ġesu, Ġesu ġej jfittxna, ġej jagħtina esperjenza aktar intima tiegħu. Imbagħad eżisti nixtieq nagħlaq fuq lajn ieħor tal-fidi li xtaqt insemmi li huwa li tiġi mixxieda li jagħtu l-mirakli. Il-mirakli jiġru eżisti noqogħdu attenti li la nkunu inkreduli, ġifieri nies li ma nemnux fil-mirakli. Il-mirakli huma parti mill-Vanġelu, huma parti mill-fidi tagħna. Ma nagħmlux kollox bil-moħħ, no? Il-mirakli huma l-interventi tal-imħabba Alla fil-ħajja tagħna illi għal ftit momenti jissospendu ftit liġi tan-natura illi Alla stess poġġa. Fil-ardu nkunu ma nemnux jekk xettiċi, però għax ridu nkunu minnaħlu kreduloni, ġifieri li
naqbdu nemnu kollox bħala miraklu, ġifiri Knisja tiftina jnejna, Knisja temmen fil-mirakli, pero Knisja hija oġġettiva ħafna u ħanidu hekk mardux nkunu bl-Ingliż ngħidu gullible, naqbdu nibilgħu kollox għaliex naħseb issir ħafna ħsara jekk naqbdu nibilgħu l-affarijiet. Mhux ħanidħol fit-teoloġija tal-mirakli li hija interessanti ħafna hija anke l-qalbi b'mod personali għaliex jiena nemmen ħafna li l-mulej huwa ħaj u xi ħaj jidħol fil-ħajja tagħna bl-imħabba tiegħu, il-miraklu għatta mħabba. Però li nixtieq ngħid huwa li l-mirakli li waslu għal-fidi, xi drabi l-mirakli huma frott il-fidi. Pereżempju naraw f'Sammar kapitlu 6 meta Ġesu jmur Nazaret għax ma jemnux fih jgħidilna l-Vanġelu ma setax jagħmel ħafna mirakli ftit tifqiet idejh fuq ftit morda jfejjaqhom. Ġifieri xi drabi l-miraklu u l-fejqan huwa frott il-fidi. Imma xi drabi il-miraklu u l-fejqan inissel il-fidi fil-ħajja tagħna. U nixtieq nikkwota hekk żewġ siltiet mill-Evanġelu skont San Ġwan li jurina dan li qed ngħid kif anzi iktar nixtieq nikkwota kif il-mirakli jistgħu anke jkabru l-fidi fil-ħajja tagħna. San Ġwan chapter 14 verse 11 jgħidlek: Emnuni, jiena fil-missier u l-missier huwa fija. Jekk mhux għal ħaġa oħra emnuni minħabba dawn l-opri stess. X'inhu huma l-opri qed jitkellem minnhom? Il-mirakli li kien qed jagħmel. San Ġwan juża kelma sinjali semmejja. Ġifieri qed jgħidulhom emnuni. L-ewwel ħaġa Mulej kieku jixtieq li aħna nemnu mingħajr is-sinjali, jixtieq dik it-tip ta' fidi bħalma jgħid il-Tumas ħin dawk li ma rawx u emnu. Però min-naħa l-oħra donnu għax il-Mulej jaf id-dufija tagħna jgħidilna jekk ma temnunix hekk għall-kelma tiegħi għall-inqas emnuni minħabba il-mirakli li nagħmel. Nerġu simgħuha, emnuni, John 14:11. Jiena fil-missier u l-missier huwa fija, mela emnu qed jgħidilna ġud il-kelma tiegħi. Issa, jekk mhux għal ħaġa oħra, ġifieri jekk mhux għal kelma li qedtilkom, isimgħu Ġesu xejn. Emnuni minħabba daw l-opri stess. Mela Ġesu ried illi mill-mirakli waslu għal fidi. L-istess San Ġwan chapter 2 verse 11. Il-miraklu tat-tiġ ta' Kana jela hekk. Dan li għamel Ġesu f'Kana tal-Galilija kien l-ewwel fost is-sinjali tiegħu. Bih wera il-glorja tiegħu u d-disċipli tiegħu emnu fih. Bih. Mela s-sinjal wassal biex juri l-glorja mela minu Ġesu, u mbagħad meta permezz tas-sinjal għarfu minu Ġesu setu jemnu f'Ġesu. Mela is-sinjali l-mirakli skont San Ġwan għandhom din il-funzjoni li juru jimmanifestaw huma sinjal ta' minu Ġesu. Biex meta narfu minu Ġesu nistgħu nemmnu fih. Mela is-sinjal li wassal għall-arfin ta' Ġesu li wassal għall-fidi b'Ġesu. Għandna pereżempju San Ġwan ukoll chapter 11 verse 45. Meta wara li Ġesu jqajjem il-Lażru, miraklu ta' riżurrezzjoni. Il-Vanġeli jgħidlek, ħafna mill-lut li kienu ġew għand Marija u raw dak li għamel Ġesu, emnu fih. U Ġesu jaċċettaw hekk li l-ewwel raw u mbagħad emnu. Magari nemnu mingħajr ma naraw. Imma nixtieq nenfasizza li Ġesu iva xi drabi jagħtina s-sinjali biex aħna nemnu. Forsi mhix l-ewwel livell ta' fidi li l-Mulej jixtieq minna, però l-Mulej fl-imħabba u l-ħnina tiegħu. Jekk hemm bżonn jagħmel is-sinjali biex aħna nemnu fih, jagħmilha wkoll kif qed nurikom il-Vanġelu stess. Fil-Vanġelu nsibu iż-żewġ dimensjonijiet li l-Mulej jixtieqna kieku nemnu mingħajr ma naraw sinjali, nemnu għax naħtfuh fil-kelma, nemnu għall-kelma tiegħu, ma xi drabi l-Mulej jagħmel is-sinjali biex nemnu fih. Dina narawha wkoll fl-Atti tal-Apostli mhix biss fi żmien Ġesu meta kien magħna fuq dil-art. Meta fl-Atti tal-Apostli kapitlu 9 vers 42 jgħidilna li f'post ġġaffa, il-Knisja tal-bidu hemmhekk raw il-mirakli, u jgħidilna hekk ġaffa kollha saret taf b'dan bil-mirakli li ġraw, u ħafna hemmnu fil-Mulej. Mela il-mirakli waslu għal fidi. Qed insemmi eżisti anke mela il-fejqan mirakoluż, is-sinjali li l-Mulej jagħmel, għaliex wan il-Mulej jagħmelhom anke fi żminijietna. Importanti li aħna ma nifqux fuq il-fejqan fiżiku fuq il-miraklu, ma immorru għal fejqan spiritwali li huwa l-fidi eżisti. Tkun gwaju ħasra jekk is-sinjali li l-Mulej jagħtina ma jwasslunix għal fidi sieħa, u dan ġara f'Ġesu fil-ħajja tiegħu stess fuq dil-art
F'San Ġwan kull darba li Ġesu jagħmel miraklu, sinjal il-nies jinfirdu min jemmen min ma jemmenx. Jemmen li sar il-miraklu ma jemmenx fil-persuna ta' Ġesu. Jew xi drabi anke aħna eżisti noqogħdu attenti li s-sinjal il-mirakli li mulej jagħmel magħna eżisti meta huma awtentiċi, mhux meta nivvintawhom jew ikunu xi ingan tax-xetan jew fantażija ta' moħħna fuq affarijiet awtentiċi qed ngħid. Meta hemm sinjali awtentiċi, dawn eżisti jgħidin biex ikabru l-fidi biex isaħħu l-fidi tan-nies. U allura jew ma nibżgħux insiru xhieda ta' dak li l-mulej jagħmel magħna tal-fejqan li jagħtina b'mod mirakoluż meta Alla jagħmel dawn l-affarijiet. Ma stajtx ma nsemmix bħala din waħda mill-lejjun tal-fidi. Mhijiex l-unika waħda, mhix l-iktar waħda importanti, ġifieri nenfasizza l-ikbar lejjun tal-fidi għal il-kelma huwa Alla nnifsu, il-kelma tiegħu, l-esperjenza tiegħu, però anke s-sinjali li huwa jagħtina. Ma nistgħux inqarbuhom. Jara eżisti aħna hekk mhu speċjali bil-kelma, bit-talb, bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, bis-sinjali mu li jagħtina il-fidi tagħna f'Ġesu tikber bis-serjetà. Inkunu nsara maturi ta' vera li lesti nkunu xhieda martri fi żminijietna. Inħeġġiġkom sabiex anke tinġabru flimkien, infittxu momenti laqgħat ta' talb, okkażjonijiet, kategeżijiet, sitwazzjonijiet fejn aħna nistgħu ninġabru flimkien biex nikbru f'din il-fidi fl-esperjenza ħajja ta' Ġesu fil-ħajja.